Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Rosette Take ma weġbitx għal mistoqsijiet dwar jekk hux minnu li d-dejn tal-Partit Nazzjonalista ilaħħaq 22 miljun euro. Kien il-ġurnal It-Torċa li għamel din il-mistoqsija lill-iktar Segretarju Ġenerali imħallas fl-istorja tal-Partit Nazzjonalista. Iżda skont rapport tal-istess gazzetta, Take ma weġbitx għal dawn id-domandi. Il-kwistjoni ta' dejn tal-Partit Nazzjonalista reġgħet qed tiddomina l-aħbarijiet wara li l-istess partit nieda skema ta' dejn sigriet bilan li jiġbor il-flus mingħajr ma jkollu fuq l-obbligi tal-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Fl-istess ħin tefgħat dawl ukoll fuq il-fatt li minn mindu Simon Busuttil sar kap tal-Partit Nazzjonalista ma solva xejn mill-problemi finanzjarji tal-partit. Intant it-Torċa mhux biss staqsit jekk id-dejn hux ta' 22 miljun euro, iżda staqsit ukoll xi problemi hemm biex ikunu awditjati l-kontijiet tal-Partit Nazzjonalista. Fost 9 mistoqsijiet saret ukoll il-mistoqsija dwar jekk Rosette Take talbitx verifiki dwar flejjes kbar li jingħad li daħlu għand il-partit meta twessaw il-konfini tal-iżvilupp. Iżda minn Take ebda tweġiba. U l-iskema ta' dejn sigriet komplit tiġbed l-attenzjoni anka ta' opinjonisti ewlenin. Bl-eks Ministru Nazzjonalista Michael Falzon jinnota kif sal-lum l-iskema ma taqax taħt il-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Jinnota d-dikjarazzjoni ta' Take li xejn mu garantit u Falzon jikteb: "Nista' niggarantixxi ħaġa waħda li ċertifikati ta' self se jkunu mxejra taħt imnieħer Simon Busuttil u l-Ministri tiegħu meta jkunu eletti fil-poter." Iżid li n-nies se jkunu qed jistaqsu għal iktar mill-4% li jkollhom dritt għalihom. B'Michael Falzon jinnota kif din l-iskema l-Partit Nazzjonalista mina l-istess diskors tiegħu dwar il-favoritiżmu.